Għal darboħra l-gvern ta' Roberta Bela spiċċa implementa dak li l-Partit Nazzjonalista kien ilu xhur jipproponi hekk kif issa l-Ministru Owen Bonnici qed jitlob biex jiġu ratifikati 5 konvenzjonijiet, 4 minnhom tal-UNESCO u oħra tal-UNIDROIT. Ix-Shadow Minister Julie Zara qalet li kienet ilha tisħaq sabiex isiru dawk ir-ratifikazzjonijiet bil-għan li l-wirt kulturali ta' pajjiżna jiġi issalvagwardjat bil-Ministru spiċċa għamel dak li l-Partit Nazzjonalista ilu jipproponi. F'kummenti quddiem il-Parlament ix-Shadow Minister Julie Zara tkellmet fuq l-importanza li dawn il-konvenzjonijiet jiġu implementati fil-liġi ta' pajjiżna. Il-funzjoni prinċipali tal-UNESCO hija dik illi tipproteġi il-wirt kulturali ta' ħafna pajjiżi. Ovvjament Malta hija msieħba mal-UNESCO u jkun hemm dawn il-konvenzjonijiet, protokolli illi komplu isaħħu ħalli il-pajjiżi jkomplu jissalvagwardjaw il-wirt kulturali tagħhom kemm dak tangibbli kemm dak intangibbli. U jidher li l-Gvern sema mill-Partit Nazzjonalista. Apparti minn hekk Julie Zara qalet li waqt diskussjoni hija spjegat li lat dwar il-patrominju kulturali għandu jiġi emendat sabiex tiġi regolata b'mod aħjar l-importazzjoni u l-moviment ta' proprjetà kulturali f'pajjiżna. Hija sostniet li jekk nirratifikaw dawn il-konvenzjonijiet inkunu qed noħolqu qafas aktar serju fejn jirrigwardja l-ħarsien tal-wirt kulturali. Kontatlu illi wasal iż-żmien illi nikkunsidraw illi nirratifikaw dawn il-konvenzjonijiet biex propju jkunu iktar serji fil-liġijiet tagħna biex verament nipproteġu il-wirt kulturali ta' pajjiżna. Giulia Falzon, għal Net News.